ذات واحدة فصل سنينا نارا طفلة تكيكنا توصلي وتكفي بلا وقتين. Il-ħolma ta' Xajli li bit-talent tagħha fil-kant twassal messaġġ ta' kuraġġ u tgħin lil min għaddej minn mumenti diffiċli. Tgħid dan f'intervista ma' Net News it-tfajla li ta' sentejn tilfet lil missiera u baqgħet tħoss in-nuqqas tiegħu. Sfortunatament matul is-snin qabdet it-triq għan-niżla, irvillat, bdiet issofri wkoll mid-depressjoni u saħansitra ċedi tal-vizzi kif rifless f'kanzunetta illi kitbet u kantat stess. Minn dak kollu li dan għaddi għadni tifla xkejkna tant kulħadd jistaqsu ġarali, kull ma nagħmel bismilhom nagħmilha ta' xejn mhux xejn. Bdejt nitkellem fuq minn xi xaddejt jiena biex ngħaddi messaġġ għal min qed jgħaddi mill-istess affarijiet. Imma f'mument minnhom sabet ħabiba, Brittany DeCelis li bħala kienet għaddejja minn mumenti diffiċli. Flimkien tkellmu dwar problemi li kienu għaddejjin minnhom sakemm finalment għamlu patt li l-ħbiberija tagħhom tibqa' għal dejjem. Kontu ħosnuħuta barra mill-ilma, fimt? Kulħadd warrabni. U mbagħad speċi kont qajt ma' din it-tifla Brittany u dak it-tipi kienet tħossha bħali, fimt kienet l-unika tifla li tifhimni, ħassejta kienet ammalija, u mbagħad konna għamilna dan il-patt u hekk kienet qajmetni fuq sija, fimt? Tispjega li dan il-patt kien li ma jċaħdux lil xulxin mill-ħbiberija tagħhom bħal mamlilhom ħadd ieħor. Inħobbok u li ringrazzjaha tal-li għaxi kienet l-unika persuna ammalija f'ħajti kollha. U li kieku ma kienitx ngħid li minix hawnhekk jiena. Brittany tisħaq li l-ħbiberija tagħhom salvat lilha wkoll. Għalija jiena nista' ngħid għalija dika mhux ħabiba tiegħi li dik uħti. Kieku ma konċenta għalija, llum jaf maħniex. Għalija fil-verità kemm hija għamlet medjem konna spalla ma' spalla, qatt ma nfridna. Bl-iskop li twassal messaġġ ta' kuraġġ lil min bħalissa għaddej minn mument diffiċli, Xajli kitbet kanzunetta fejn tirrakkonta dak li għaddit minnu. Din il-kanzunetta waslet il-għaxxita ta' messaġġi pożittivi, inkluż minn kantanti lokali rinomati. Iżda x'inhi x-xewqa ta' Xajli? L-ewwel nista' ngħin il-ħadd ieħor. Tieni nista' nagħmel suċċess għax minn dejjem kienet xewqa tiegħi. Telqet fjur għammir ideja, għaddit inqata mir iġbeja, imħabba mbidlet minn fteħġit u ġi. Aħħarnet il-messaġġ tiegħek li minn forsi għaddej minn żmien diffiċli. Biex ma jaqtawx qalbhom għax għada huwa ċans ieħor. Zarmaw il-moral ta' din l-istorja huwa taqta' qalbek qatta x'ġin it-tfajla hija jien u ħajt inbidlet ħabba pass.